Il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler ħatar konsulent fih dan l-uffiċċju tiegħu bħala awditur li kien instab ħati ta' reati serji fil-qorti sabiex jinvestiga u janalizza d-dikjarazzjonijiet tal-assi tal-membri parlamentari. Irrimarka dan il-wib tal-Gvern Glenn Bedingfield waqt diskors fil-ħin tal-aġġornament parlamentari it-tnejn fil-għaxija. Bedingfield għal dan b'reazzjoni għad-dikjarazzjonijiet tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler dwar il-Persons of Trust mal-Gvern. Awdituri u accountants kellu jażel wieħed handpicked illi kien instab ħatem il-qorti ta' negliġenza bħala awditur. Aw tant avukati u tant accountants u awdituri għaliex għażel lil dak partikolari? Għaliex? Bedingfield fakkar ukoll kif konsulent ieħor fl-uffiċċju ta' George Hisler għandu membru tal-familja tiegħu li huwa attivist tas-soċjetà ċivili. L-istess soċjetà ċivili li diversi drabi tiktiblu biex tinvestiga lin-naħa tal-Gvern. Bedingfield sostna li anke jekk ma hemmx konflitt ta' interess, il-perċezzjoni minnha nfisha hija ħażina. Il-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista rimarka wkoll kif Hisler baqa' ma tax spjegazzjoni għaliex għażel lil dan il-konsulent partikolari sabiex jifforma parti mill-ħidma tal-uffiċċju tiegħu. Tul id-diskors tiegħu, Glenn Bedingfield kompla jirrimarka saħansitra fuq persuna oħra fl-uffiċċju ta' George Hisler. Għandu persuna fl-uffiċċju tiegħu li minn fuq dar il-Gvern tella kont tat-telefon, fixed line, ta' aktar minn 3,000 euro. Ejdu li l-lum il-ġurnata minn jonfoq 3,000 euro minn fuq fixed line, minn fuq dar il-poplu. Il-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista temm jgħid li l-liġi għandha tiġi emendata sabiex fil-futur il-Kummissarju għall-Standards ma jkunx ex-membru parlamentari.